L-attakk minn deputati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil fuq il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia wassal għal barax ta' kritika minn partitari nazzjonalisti kemm fuq il-midja soċjali u anke fi gruppi magħluqa li għandu l-Partit Nazzjonalista. Bosta tesserati nazzjonalisti esprimew ir-rabja tagħhom għall fazzjoni ta' Busuttil li ma tatx każ l-opinjoni tagħhom. Dan meta 6 xhur ilu reġgħu ikkonfermaw lil Delia bħala kap tal-Partit. Il-Kunsillieri Nazzjonalista Sean Gauci li huwa qrib ħafna tal-fazzjoni ta' Delia kiteb li ta' Busuttil kienu ilhom jistennew l-istħarriġ tal-Ħadd sabiex fi kliemu jużawh bħala attentat biex jerġgħu iqajmu attakk kontra l-Kap. B'reazzjoni għal stqarrija pubblikata fuq il-profil ta' David Kaza fuq Facebook, partitarju nazzjonalista qallu: Sur Kaza, il-problema hija intom id-deputati għax taħdmu minn taħt u tagħmlu ħsara kemm tifilħu biex il-Kap jidher ikraħ. Tal-istess fehma kienet Bernadette de Guara u qaltlu li llum jiddispjaċija li vvotatlu. Jiddispjaċini li tajtek il-vot tiegħi, ħarist sal-ponta ta' mnieħri. Lil Delia qatt ma ħallejtuh jaħdem, bżaqtulu u għamiltulu b'satin fir-roti mill-bidunett. Mhux nistħi li jien Maltija, imma ġibtuni nistħi ngħid li jien nazzjonalista. Marija Russo saħansitra referit għad-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg bħala traditura. It-tradituri kollha barra u int waħda minnhom. Manfred Borda esprima d-diżappunt tiegħu fuq il-paġna ta' Claudio Grek, deputat ieħor li jrid lil Delia jispiċċa minn kap tal-Partit. Darb'oħra toqgħodx taħlu l-ħin tat-tesserati, aqbdu għażlu intom u nibqgħu nitilfu kif għamilna. B'reazzjoni l-partitarji ta' Busuttil komplew bl-attakk fuq Adrian Delia. Antoine Vella qal: ma nistax nifhem kif hawn nies li jaraw il-Partit sejr il-baħar u jibqgħu iwebsu rashom ma jridux il-bidla. Veru li l-Partit Nazzjonalista ilu sejjer lura, imma l-ikbar daqqa ta' ilu Delia li sal-lum stess għadu jurina li qed iħares l-interessi tiegħu u mhux tal-Partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.